Il-presedju tan-nanna fid-daħla tal-bib ifakrek li wasal il-miliet. Is-siġra tal-miliet imlibsa sabir daw li teb-teb mill-wuċċata sal-qir. Fil-ħula u li bliet bil-kbir imsejni għal-biġja ta' Ġesu bambin. Triqat imlibsin bidwar mlewnin il-flinet bin-nis mimlijin. Smin il-milin, imħabba u bil-win. Nixtiqu nifraħ xewqat u bil-qalb nisbin. Il-kelma tal-milin, kważi ftit ġoħarna kantaw xelwi id-dijiet li ferħu l-kulħat. Smin il-bida misir ħani u jgħin l-minu miskin. Il-familja miġmura lejliet il-miġmura bil-ferħ li għamizna għini. Safti Klaus bir-rigali ġej għalġkejni jistannaw bil-lej. You